40 biċċa ta' arti. Minn pittura sa' skultura furija bl-isem ta' Dokra li qed tittella fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta b'risq il-Malta Community Chest Fund Foundation. Il-kelma Dokra għandha konnessjoni mal-kelma tindokra li tfisser tipproteġi, tissalvagwardja u tiddefendi. L-istess mod kif il-Malta Community Chest Fund tindokra lill-pazjenti tagħha. Rodrik Camilleri, il-kuratur ta' din l-esibizzjoni, spjegalna li l-isem Dokra intgħażel għal 3 raġunijiet prinċipali. Tema tifoka fuq il-kura biex ngħidlek ta' ħafna elementi, ġifieri taqgħod l-elementi kollha flimkien. Fatt ġejna bil-kunċett Dokra li minnha joħorġu kliem bħal indokra, dakkar, indokratur, biex naqdu fil-fatt il-presidenza l-irwol tal-Malta Community Chest Fund illi tindokra in-nies li għandhom bżonn. Il-presidenza li tindokra l-Kostituzzjoni u f'dal kuntest qed nindukraw ukoll il-kultura tagħna, ġifieri it-tliet elementi flimkien jiġu b'mod sħiħ f'din il-wirja. Intant, il-President ta' Malta George Vella spjega li l-pubbliku għandu jżur din il-wirja biex jara l-arti u l-livell ta' professjonalità li joffru l-artisti Maltin. E kif din mhux biss iwirja sabiex jinġabru l-flus, imma anka wirja biex jiġi apprezzat ix-xogħol ta' dawn l-artisti. Jiena nappella n-nies biex jiġu hawnhekk, ħafna minnhom ovvjament anke turisti jkunu għaddej minn hawnhekk ħajkunu qrib fejn din l-esibizzjoni u nappella li wieħed mhux biss jgħid jien ħanakwista biċċa arti, ma jifhem ukoll il-flus li qed jagħti ħajmorru għal kawża ġusta bħal min il-Community Chest Fund. Li xi ħaġa li wieħed jiddejq jitkellem fuqha veru għax hija martu dwejja u sofferenzi, ma sfortunatament hija r-realtà li għandna madwarna. U għalhekk nappella biex in-nies jaraw din l-exhibition u min jista' jixtri anki biċċiet minn dal-pollopri tal-arti. Barra minn hekk il-President spjega li din is-sena hija l-ewwel darba li din l-esibizzjoni qed issir fil-Palazz tal-President wara li dan ġie restawrat u għalhekk il-livell ta' din l-esibizzjoni huwa ogħla. Din l-esibizzjoni hija miftuħa għal pubbliku mis-Sibt 17 ta' Frar sa 3 ta' Marzu bejn il-5 ta' wara nofsinhar u s-7 ta' filgħaxija.